nilqaw koma din iċ-ċelebrazzjoni. Ninsabu f'dan il-lejl għażiż tal-bilid. Illum jien se niċċelebraw il-misteru tal-inkarnazzjoni. Iżajja kien profeta li tkellem fuq dak li ġej fi sem il-mulej. Kellu bżonn jemmu li Alla. U kif kien hemm ġew, derlu l-anġlu tal-mulej li ġi biex iwassalhom bxara li tantala bil-qalb għalija. Tibżax, Zakkarija, għax it-talba tiegħek instemet. Martek Eliżabetta se tagħtik ibel u inti issemmih ġwalli. Din tkun għalik ħaġa li tqabblek bil-ferħ u tennik ħafna. Ikun hemm bosta li jfirru mit-twelid tat-tifel. Imma derlu l-anġlu tal-la fil-ħul u għallu biex ma jibżax jilqa' lill-Marija b'Martu. Għax dak li tnissel fiha sar bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. L-iben kellu jsemmih Ġesù u Giuseppe għax kellu fidi sħiħa falla emme dak li nebħu l-anġel.
għanna kif smajna ta' t-twelin ta' Ġesu. Dik it-tarbija fiħdan omma jew fil-maġdura. Naraw ir-risposta tagħna fit-tarbija ta' Betlehem hija l-front għall-imħabba tagħna, ħabba infinita li hemm lejna.